Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Tork għamel l-ewwel żjara li qatt tagħmel Ministru Tork f'pajjiżna fejn intaqa' mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Malti George Vella. Fost id-diskussjonijiet spikkaw is-sitwazzjoni f'Malta kif ukoll fit-Turkija, l-immigrazzjoni kif ukoll il-mod ta' kif l-ISIS qed jirnexxielu jinfiltra fil-Libja. Spikkat soluzzjoni komuni u soluzzjoni politika aktar mill-intervent militari fil-Libja. Dettalji dwar id-diskussjonijiet bejn iż-żewġ naħat ingħataw wara li kien iffirmat Memorandum of Understanding bejn l-Akkademji Diplomatiċi ta' Malta u Turkija. Dan fil-preżenza ta' diversi membri tal-midja Torka. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru George Vella fisser kif pajjiżna jrid jibni aktar relazzjonijiet kummerċjali ma' Turkija. Għalli mis-sajf li ġej se tiżdied l-aċċessibilità bejn Malta u Turkija permezz ta' 13 titjira fil-ġimgħa mit-Turkish Airlines. Il-Ministru George Vella ma naqas milli jirreferi għas-sitwazzjoni prekarja fil-Libja, suġġett li dwaru qasam l-istess fehma l-Ministru Tork Mevlut Cavusoglu. Ma rridix li nidħlu fil-ġlieda ta' bejniethom, imma ridna biss ngħinhom il-kol kemm huma biex jaslu propju għal fejn nippruvaw naslu issa li jkollok għaqda ftehim ħalli jkun hemm gvern wieħed ħajmexxi Libja waħda. U fl-istess ħin ikunu qegħdin li qed jevitaw iktar ċarċir ta' demm u iktar qtil. Walek allura ma nemmnux għandna fis-soluzzjoni militari. U t-tieni jibdew jiffrontaw immedjatament il-problema l-kbira li għandhom tal-infiltrazzjoni tal-estremisti tal-ISIS li hemm ġewwa Libja. Fit-tweġiba lil ġurnalist il-Ministru Tork ċaħat rapporti li t-Turkija provdiet xi armi lejn il-Libja u li għaddew minn Malta. Stqar li huma l-Emirati Arab Magħquda u l-Eġittu li qed jipprovdu armi lir-ribelli Libjani. Dwar il-possibilità li Turkija tissieħeb fl-Unjoni Ewropea l-Ministru Tork għalli pajjiżu lest ikompli jiddiskuti bil-fatt li ma jkunx hemm barrieri politiċi filwaqt li fakkar kif it-Turkija tfisser gwadanna l-ekonomija Ewropea.